27 ta' Mejju, Sant Wistin ta' Canterbury, Isqof. Miet għal-ħabta tas-sena 605. Sant Wistin kien pirjol tal-Patrijiet Benedittini fil-Monasteru ġdid ta' San Andrea f'Montecelio, Ruma. Fis-sena 596 il-Papa Grigor il-Kbir, li għal xi żmien qabel kien kumpan tiegħu fl-istess monasteru, batu ma' xi 40 oħra sħabu biex jevanġelizzaw l-Ingilterra. Ir-re ta' Kent, Ethelbert, laqahom tajjeb u stedinhom joqogħdu f'Canterbury, il-belt ewlenija tar-renju tiegħu. F'qasir żmien Ethelbert li kien miżżewweġ lil Berta, Kattolika Franċiża, tammet u miegħu tamdu eluf oħra. Ftit żmien wara, Sant Wistin mar Franza fejn kien ikkonsagrat isqof. Lura fl-Ingilterra waqqaf is-sede tiegħu f'Canterbury u ifforma id-djoċisijiet ta' Londra u ta' Rochester. Ħadem ħafna biex il-fidi nisranija tinfresh mal-Ingilterra kollha u prova bla suċċess jaqqat miegħu gruppi antiki ta' nsara li imħabba l-gwerriera Anglo-Sassi kienu xterdu l-hawn u l-hemm mal-Ingilterra. Huwa miet fis-26 ta' Mejju tas-sena 605, finqas minn sena wara il-mewt tal-ħabib kbir tiegħu il-Papa San Grigor il-Kbir u wara ħidma intensiva ta' 7 jew 8 snin fl-Ingilterra. Ġeneralment, Sant Wistin u sħabu huma miżmuma bħala Benedittini bħal Papa San Grigor li bathom missjonarji u bħal San Grigor, Sant Wistin ta' Canterbury huwa imsejjaħ u bir-raġun l-Apostlu tal-Ingilterra. Interessanti immens id-diskors li għamel il-Papa Franġisku fiċ-ċelebrazzjoni tal-għasar bis-sem tal-Eċċellenza tiegħu Dr. Justin Welby, Arċisqof ta' Canterbury u primat tal-Komunjoni Anglikana fit-tifkira tal-50 anniversarju mill-laqa bejn Pawlu VI u l-Arċisqof Michael Ramsey u mit-twaqqif taċ-Ċentru Anglikan ta' Ruma fil-Knisja ta' Sant'Andrija u San Grigor al Cielo l-4-5 ta' Ottubru tas-sena 2016. Jgħid hekk: nixtieq nirreferi għal mixja komuni tagħna wara Kristu ir-Raj it-Tajjeb billi nieħu spunt mill-baklu ta' San Grigor il-Kbir li jista' jissimbolizza tajjeb it-tifsira ekumenika qawwija ta' din il-laqgħa tagħna. Il-Papa Grigor minn dan il-post għajn ta' missjoni għażel u bat lil Sant Wistin ta' Canterbury u l-irħib tiegħu għand il-popli Anglo-Sassoni u hekk inawgura paġna ġdida ta' evanġelizzazzjoni li hi l-istorja komuni tagħna u torbotna brabta li ma tinħalx. Għalhekk jixraq li dan il-baklu ikun simbolu komuni tal-mixja tagħna ta' għaqda u missjoni. Fiċ-ċentru tal-parti tonda tal-baklu jidher il-ħaruf rixoxt. L-imħabba tal-ħaruf rebbieħ fuq id-dnub u fuq il-mewt hi il-messaġġ veru u ġdid li flimkien irridu nwasslu lill-mitlufa ta' żmienna u lil dawk li qatt m'għandhomx il-ferħ tal-għarfien tal-wiċċ kollu modrija u it-tannieqa ħanina tar-Raj it-Tajjeb. Il-Ministeru tagħna jikkonsisti fli indawlu id-dlamijiet b'dan id-dawl ħelu bil-qawwa sempliċi tal-imħabba li tirbaħ fuq id-dnub u teleb il-mewt. Għandna l-ferħ li narfu niċċelebraw flimkien il-qalba tal-fidi. Ejjew nerġgħu insibu postna fiha mingħajr ma nħallu jtellifna dak li ħajjarna nimxu wara l-ispirtu tad-dinja u jrid ibedna mill-freskezza oriġinarja tal-Vanġelu. Minn hemm toħroġ ir-responsabbiltà komuni tagħna, il-missjoni waħdenija li naqdu lil mulej u lil bnedmin. Dikjarazzjoni komuni tal-qudusija tiegħu il-Papa u l-Eċċellenza tiegħu Justin Welby, Arċisqof ta' Canterbury. 50 sena ilu, il-predeċessuri tagħna
Il-Papa Pawlu VI u l-Arċisqof Michael Ramsey iltaqgħu f'din il-belt imqazza mill-Ministeru quddiem tal-Apostli Pietru u Pawlu. Aktar tard, il-Papa Giovanni Pawlu II u l-Arċisqfijiet Robert Runce u George Carey, il-Papa Benedittu XVI u l-Arċisqof Rowan Williams talbu flimkien f'din il-Knisja ta' San Girgor għal Celio. Minejn il-Papa Girgor bat lil-Wistin jevanġelizza lill-popli Anglo-Sassoni. F'pellegrinaġġ fuq l-oqbra ta' dawn l-Apostli u missirijiet imqazza, il-Kattoliċi u l-Anglikani jarfu li huma werrieta tat-teżor tal-Vanġelu ta' Kristu Ġesu u tas-sejħa li jaqsmuh mad-dinja kollha. Irċevejna l-bxara tajba ta' Ġesu Kristu permezz tal-ħajjiet qaddisa ta' rġiel u nisa li ippritkaw il-Vanġelu bil-kliem u bl-opri u ġejna maħtura u mmexxija mill-Ispirtu Santu biex inkunu xhieda ta' Kristu satru fl-art. Seħ progress kbir ħafna foqsma li kienu żammewna imbeda minn xulxin, madankollu ċirkustanzi ġodda għalaw nuqqas ta' ftehim ġdid bejnietna, partikolarment dwar l-ordinazzjoni tan-nisa u dwar kwistjonijiet aktar reċenti marbuta mas-sesswalità umana. Wara dawn id-diverġenzi tibqa' l-kwistjoni dejjema dwar il-mod kif titħaddem l-awtorità fil-komunità Nisranija. Dawn huma llum xi aspetti problematiċi li huma xkil serju għall-għaqda sħiħa bejnietna. Waqt li aħna bil-predeċessuri tagħna ukoll għadna maħniex naraw soluzzjonijiet għax-xkil li għandna qudiemna, qalbna mhijiex maqtuwa. Fiduċja u ferħ fl-Ispirtu Santu nemmnu li d-dialogu u l-impenn reċiproku ikabru il-ftehim ta' bejnietna u jgħinuna narblu x'inhi r-rieda ta' Kristu għall-Knisja tiegħu. Aħna fiduċjużi fil-grazzja ta' Alla u fil-providenza għax nafu li l-Ispirtu Santu se jiftaħ bibien ġodda u jmexxina lejn is-sewwa kollu. Il-missjoni ekumenika tagħna ma' dawk li jinsabu fit-truf tas-soċjetà tkun xhieda għalina wkoll u minn dan il-post imqaddes bħal bxara tajba ta' tant sekli ilu ħajoħroġ il-messaġġ li l-Kattoliċi u l-Anglikani huma impenjati li jaħdmu flimkien biex jagħtu leħen lil-fidi komuni fil-mulej Ġesu Kristu, biex iġibu s-serħan fejn hemm id-dbatija, il-paċi fejn hemm il-ġlied, id-dinjità fejn din hi imċaħda u mogħtija bis-sieq. F'din il-Knisja ta' San Girgor il-Kbir bil-ħrara kollha insejħu l-barka tat-Trinità Qaddisa fuq l-andament tal-ħidma kollha tagħna, tal-ħidma tal-RCCIC u tal-IARCCUM u fuq dawk kollha li jitolbu u jagħtu sehemhom biex terġa' mill-ġdid l-għaqda bejnietna. U int tiftakar titlob għall-għaqda mill-ġdid fost l-insara kollha? Jista' jkun li forsi l-mulej qed isejjaħlek biex toffri wkoll is-sofferenzi personali tiegħek huma tal-ima għamla huma biex maqudin ma' dawk ta' Ġesu iservu bħala talba għall-għaqda fost l-insara. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, int wassalt il-poplu Ingliż għall-Vanġelu bil-predikazzjoni tal-Isqof Sant Wistin. Għamel il-Knisja tiegħek tibqa' dejjem tistana bil-frott tal-ħidma u tħabbrik tiegħu. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.